Il-prijorità tiegħi se tkun l-għaqda, l-involviment taż-żgħażagħ, it-tiġdid u r-riformi, kif ukoll li flimkien naħdmu bħala front maqut biex nerġgħu nagħtu lil pajjiżna oppożizzjoni b'saħħitha. Dan kien il-messaġġ tas-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek waqt żjara li għamel il-ħaddiema ta' Media.Link Communication. Il-ħidma tiegħi hija dejjem ħidma favur il-partit, hija ħidma favur li nkomplu, naħdmu u nibnu fuq il-pedamenti soda li hemm ta' ħidma diġà imwettqa f'dan il-partit. Francis Zammid Dimek sab il-ħin jiddiskuti mal-impjegati fid-diversi dipartimenti tagħhom. Dan bilan li jħoss aktar miqrib kif din il-ħidma tissarraf servizz għat-telespettaturi, is-semmija u l-qarrejja tal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Huwa saħaq li l-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista dejjem kienu tarka tal-verità. Id-dedikazzjoni, l-impenn u l-kuraġġ tal-ħaddiema dejjem kienu kruċjali fl-iktar avvenimenti importanti f'pajjiżna. Huwa mument fejn aħna rridu nenfasizzaw il-valur ta' ħidma flimkien, ta' għaqda, ta' partit li mhuwiex biss partit l-oppożizzjoni ma' partit li jrid juri bil-ħidma tiegħu li huwa alternattiva għall gvern preżenti u trid tkun ukoll ħidma li aħna allura narfu kif naslu aktar dejjem bejnietna internament fih dan il-partit u anki lil minna kif aħna nestendu il-messaġġ u l-viżjoni tagħna mal-pubbliku Malti hemm barra mas-soċjetà b'mod ġenerali. Irrid ngħidan kollu mhux biss bħala għana l-Partit Nazzjonalista fih innifsu, imma bħala dover favur Malta għaliex dan hu li pajjiżna jistenna minna bħala Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li ringrazza lill-eks Segretarju Ġenerali Clyde Pooley għal ħidma kbira tiegħu f'dawn l-aħħar snin, huwa saħaq li issa flimkien irridu nkomplu naħdmu sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun gvern alternattiv. Is-Segretarju Ġenerali qal li pajjiżna jixraqlu governanza ferm aħjar u istituzzjonijiet li verament jaħdmu. Dan jista' joffrih biss il-Partit Nazzjonalista jekk jaraf jimxi il qudiem. Intant fit-tweet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija awgura lil Francis Zammid Dimek għal karga l-ġdida tiegħu. Filwaqt li qal li lealtà tiegħu lejn il-partit żgur se tgħin biex ikun hawn iktar unità fih dan il-Partit Nazzjonalista.